Natukom il-lejla tajba. Mill-ground tas-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria Għawdex nilqgħukom għal velja ta' talb bitħejja għall-ordinazzjoni presbiterali ta' Djaknu Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Immakolata Konċizzjoni u San Giuseppe fil-Qala. Għada l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-Katedral tal-Assunta fis-6:30 ta' filgħaxija f'ċelebrazzjoni li se tixxandar ukoll fuq dawn il-mezzi soċjali kif ukoll fuq Shake Television sejjer jagħmel l-ordinazzjoni presbiterali ta' dan ħuna. Il-lejla bi preparazzjoni għal dan il-mument għażiż għal Knisja f'Għawdex, din il-velja tiġbor flimkien il-poplu ta' Alla sabiex nitolbu għal Gabriel. Nitolbu li l-Ispiritu Santu janih bid-doni tiegħu, illi jiġi konsagrat tas-sew biż-żejt imqaddes illi permezz tiegħu u permezz ta' tqejjed tal-idejn huwa jiġi ordnat presbiteru. It-tema ta' din il-velja tal-lejla hija meħuda mill-ktieb tal-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 24 vers 17. X'intom tgħidu? Għalhekk kemm is-siltiet tal-qari u t-talb illi sejrin nisimgħu l-lejla u nitolbu permezz tagħhom huma mnebħa minn din il-mistoqsija li Ġesu jagħmel lid-dixxiepli ta' Emmaus għalhom it-triq. Mistoqsija illi dawlet ukoll il-pjan pastorali illi l-Isqof ta' Għawdex nieda għal din is-sena illi għexna flimkien bħala Knisja fid-Djoċesi ta' Għawdex u li għalhekk ukoll twassalna sabiex niċċelebraw nhar Pentekoste l-eluq tagħha. Eluq illi jixħitna biex ngħidu hekk mill-ġdid fil-mixja pastorali li tagħmel il-Knisja illi ma tieqaf mal-ebda xahar jew sena. Dan il-mument ta' talb tal-lejla għalih qed jingħaqdu magħna f'din ix-xandira diversi mezzi soċjali ta' parroċċi oħrajn f'Għawdex, fost l-oħrajn insellmu b'mod partikolari lil dawk li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali tal-parroċċa tal-Qala, il-parroċċa illi minna ġej ħuna id-Djaknu Gabriel, kif ukoll radijiet parrokjali illi huma kollegati magħna għal dan il-mument. Hawnhekk fil-ground tas-seminarju in-nies issa qed tinġama' bil-mod, ħbieb, raba, familjari ta' ħuna Gabriel, kif ukoll diversi insara minn komunitajiet parrokjali differenti illi fihom Gabriel ta' s-servizz tiegħu matul is-snin illi għaddew kif nafu fid-djoċesi tagħna hija drawwa sabiħa illi s-seminaristi minn sena l-oħra jagħmlu esperjenzi pastorali f'parroċċi differenti anke sabiex ikomplu jitħejjew pastoralment għal ministeru illi huma jridu jwettqu l-qudiem bħala saċerdoti. U għalhekk f'dan il-mument diversi huma dawk illi jingħaqdu f'dan il-post sabiex nitolbu flimkien għal ħuna Gabriel. Il-preżenza wkoll tal-Isqof tagħna, ir-Rej Spiritwali ta' Djoċesi Dun Anton Tewma illi se jitlob flimkien magħna u sejjer ukoll fl-aħħar jaqsam magħna il-ħsieb tiegħu. Fl-aħħar snin Gabriel wettaq diversi ħidmiet pastorali f'diversi parroċċi kif konna qegħdin naċċennaw aktar kmieni. Bħalissa is-sena tiegħu bħala djaknu huwa qatt tagħha fil-parroċċa ta' San George hawnhekk fil-Belt Victoria. Meta jiġi ordnat saċerdot ftit xhur biss wara huwa iħalli wkoll gżeritna sabiex imur ikompli l-istudju tiegħu aktarx f'Ruma fejn ukoll ikun qed iwettaq ħidma pastorali. Is-seminaristi li ħejjew din il-velja flimkien mar-rettur Dun Richard Nazzareno Farrugia sejrin ukoll janimaw dan il-mument permezz tal-kant nistednukom għalkemm intom qed isegwuna minn djarkom sabiex fejn hu possibbli tieħdu sehem intom ukoll billi tipparteċipaw kemm bil-kant u anki billi twieġbu għal momenti ta' talb illi għandna mħejja l-lejla velja illi mistennija tieħu bewieħed ieħor bejn sija u sija u nofs. Flimkien mal-komunità tas-seminarju nilqakom għal din il-velja ta' talb bitħejjija għall-ordinazzjoni presbiterali ta' ħuna Djaknu Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala li se jsir għada fil-għaxija fil-Knisja Katedrali.
It-talba tagħna llejla se tkun maqsuma fi 3 partijiet. Fl-ewwel parti ser insejħu lill-Ispirtu Santu sabiex jieqaf magħna u jsawwab fuqna u fuqħuna Gabriel id-doni tiegħu. Fit-tieni parti ser inħallu l-kelma ta' Alla iddawwa l-qlub tagħna fuq il-preżenza tal-mulej li jsejjaħ persuni biex jagħmlu l-ġid lill-poplu tiegħu. Fit-tielet parti nilqgħu lil Ġesu Ewkaristija sabiex nadorawh aħna u ninaqdu ma' Gabriel fl-offerta tiegħu sabiex jitwaħħad dejjem aktar ma' Kristu, is-saċerdot il-kbir, fl-għotja tiegħu għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Inħeġġiġkom sabiex titfu l-mobiles tagħkom sabiex titħares il-klima ta' ġabra waqt din iċ-ċelebrazzjoni, kif ukoll sabiex tieħdu sem permezz tal-kant li hemm fuq il-fuljet li tqasmilkom. Għalhekk inqumu bil-wifqa sabiex nagħtu bidu għal din il-velja u nkantaw flimkien l-ewwel innu. Inti triq u l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk u nitgħallem minnek nagħmel dak li Alla jrid, irrid li tibqa' fiha u jien nibqa' fik. Ħalli nġorrok dejjem ġo fiha. Inti kont l-għażiltni mhux għażiltek jien. Ħtartni biex tibatni nxandrek kullimkien fuq il-pala ta' ħidejk ismi intnaqaxt. Wetni illi waħdi inti ma tħallini qatt. Kemm il-darbejjiet u ħrabt int ma tlaqtni qatt u bqaj dejjem tiġri warajja. Ħeġġeġ int lil qalbi bħal ħuġġiġa nar biex intir bil-ħeffa mas-sinjal tajtejk meta nkun quddiemek bħarsti mwaħla fik. Les biex nisma' kelmtek u bil-qalb immur naqdik, nixħed quddiem ħuti l-inti Alla ħaj, li fek Alla toħra ma hemmx. Inti triq u l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk u nitgħallem minnek nagħmel dak li Alla jrid, rrid li tibqa' fiha u jien nibqa' fik, ħalli nġorrok dejjem ġo fiha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla l-Missier li ħares lejna bimħabba u tjiba, ibnu l-waħdini li fih ġejna maħluqa u mifdija, u l-Ispirtu Santu li jitnija ġewwa fina ikun magħkom il-koll. Eżis inġbarna hawnhekk il-lejla biex nagħtu bidu għal dan il-lejl ta' talb u adorazzjoni. Hija drawwa qaddisa tal-Knisja sa minn żmien l-Apostli li qabel ma jitqedu l-idejn fuq dak li l-Ispirtu għażel biex ikun ministru tal-poplu tiegħu, id-dixxipli tal-mulej aħna l-koll ninġabru fit-talb u fis-sawm fl-istennija tad-don tas-sema fuq il-magħżul tiegħu. U dmir tagħna li llejla nakkumpanjaw lil ħuna Djaknu Gabriel li għada ser jiġi ordnat presbiteru. Ejja għalhekk f'dan il-mument insejħu lill-Ispirtu Qaddis sabiex ikattar fuq dan il-qaddej tiegħu id-doni tas-sema. Innu numru 2. Int għajn li tnixxi l-ħajja,
inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu, flimkien. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Doqqu tromba f'Sion, iġru minn kull imkien il-poplu, għajtu xjuħ, iġbru t-tfal, dan l-jum il-mulej, Alla ta'kom. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Ejjew popli kollha mid-djar ta'kom, inġabru għax illum jum tal-mulej, sejħu flimkien l-isem ta' Alla, tal-Ispirtu tiegħu jagħtikom il-qawwa. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Ix-xjuħ ta'kom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ ta'kom jaraw il-viżjonijiet, anka fuq l-imniktin u l-ħabsin, insawwab l-Ispiritu tiegħi. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Tibżax art, ifraħ u tenna, għax ħwejjeġ kbar għamel il-mulej. La tibżawx bejjem tar-raba, għax il-ħdura tal-kampanja reġgħet nibtet u għandkom mirat fejn tiru. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. U l-Sion ifirħu, tennew fil-mulej Alla ta'kom, għalli xu ta'kom imma bikri kif imies, batilkom ix-xita bikrija, wafqet ix-xita, u intom il-kol tiklu sewwa u tiġbu. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Is-sikek ta'kom dewbuhom f'suf, l-imniġel ta'kom fl-anet. Ħajjejt id-dajjef jien qalbini, u li żar wieħed ikun qawwi fil-mulej. Int għajn li tnixxi l-ħajja, inti mħabba int verità. Eja Spiritu Santu, Eja Spiritu Santu. Nitolbu. O Alla, inti taf xem f'qalb il-bniedem u tara fil-femiet tiegħu kollha u xejn ma hu moħħbi għalik. Sawwab l-Ispiritu Santu fil-qaddej tiegħek Gabriel u ngħadda fil-femiet ta' qalbu. Imlieħ bl-Ispiritu tal-umiltà u tal-bżulija biex iħobbok bimħabba sħiħa u jistħoqlu jfaħrek u jaqdik kif jixraqlek. Bibne Ġesu Kristu Sidna li ju Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Silta li għażlet u akkumpanjat lil Gabriel matul dawn l-aħħar sentejn hija dik tas-sejħa li l-mulej jagħmel il-Gidon f'mument fejn il-poplu ta' Iżrael kien żbiet minn Alla u spiċċa mċekken u umiljat mill-edewwa tiegħu. L-għażla ta' Alla hija dejjem sorprendenti u taqa' fuq min hu ċkejken u dajjef. Kif jgħid l-Apostlu missierna, Alla għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Nisimgħu b'attenzjoni. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. L-anġlu tal-mulej ġie u qgħad taħt il-balluta li hemm fofra li hi ta' Ġowas l-Abijeżri u ibnu Gidon kien qiegħed jidres il-qamħ fil-masar biex jeħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. U derlu l-anġlu tal-mulej u qallu: il-mulej miegħek, raġel qalbini. U Gidon qallu: immejdli, Sidi, jekk il-mulej magħna, għaliex ġralna dan kollu? Fejn huma l-opri l-kbar li kienu jgħidulna bihom missirietna u qalulna ma tellaniex mill-Eġittu il-mulej? U issa għala l-mulej telaqna u irħina fidejn il-Midjanin. Il-mulej dar lejhu qallu: mur u eħles b'din il-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' idejn Midjan. Mhux jien bagħtek? U Gidon wieġbu: iddew, Sidi, biex se neħles lill-Iżrael? Ara, il-familja tiegħi il-inqas waħda fit-tribu ta' Manassi u jien iż-żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu: jiena nkun miegħek. Int tidrob il-Midjanin bħalli kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu: jekk jien sibt ħnina f'għajnejk, għamilli sinjal li int qiegħed tkellimni. Twarrabx minn hawn sa ma nerġa' niġi ħdejk u nġib l-offerta tiegħi u nofrijilek. U dak wieġbu: jien noqgħod hawn sa ma tiġi. U Gidon mar u ħejja gidi u ħa efa tqiq u għamilha f'tajjar bl-aħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-meraq qiegħdu f'borma u ġibhomlu qudiemu taħt il-balluta. U l-anġlu tal-mulej qallu: ħu il-laħam u l-ftajjar u qiegħdhom fuq din il-blata u sawwab il-meraq. U hekk għamel. Imbagħad l-anġlu tal-mulej met tar fil-ħatar li kellu fidu u mess bih il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar. U l-anġlu tal-mulej qab minn qudiemu. U Gidon ra li kien l-anġlu tal-mulej u qal: Sidi mulej, rajt jien l-anġlu tal-mulej wiċċ imwiċċ. U l-mulej qallu: slim għalik, la tibżax, m'intix se tmut. Gidon imbagħad bena qartal lill-mulej u sejjaħlu Jahwe, slim. Għadu hemm sal-lum fofra tal-Abijeżrin. Il-kelma tal-mulej. Inkantaw fl-imkien minn fuq il-fuljett numru 4. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. Flimkien? Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. Mosè wieġeb lill-Alla: min jien biex immur quddiem il-Farawn u noħroġ lill-uliet Iżrael mill-Eġittu? U Alla wieġbu:
jiena nkun miegħek u dan ikun is-sinjal li jien bagħtek. Meta tkun ħriġt il-poplu mill-Eġittu, intom tqimu lill-Alla fuq il-muntanja. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. Imbagħad il-mulej ordna lil Ġoswe bin Nun u qallu: Għamel il-ħila u qawwi qalbek, għax int għandek iddaħħal lil ulied Iżrael fl-art li jien ħliftilhom jien inkun miegħek. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. La tibżax għax miegħek jien, la titħassibx għax Alla tiegħek jien. Jiena nwettqek, jiena ngħinek, inwieżnek bil-leminija rebbieħa tiegħi. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. L-anġlu daħal għand Marija u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem. Iżda l-anġlu qalilha: Tibżax, Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Tali xi taqlek, tali xi beżek, min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Tali xi taqlek, tali xi beżek, Alla waħdu kollox. Kemm hija sabiħa u kbira il-fedeltà ta' Alla lejn il-bniedem. Hija kbira għaliex dan Alla jiċċekken. Hija sabiħa għaliex dan Alla biħlewwa li ma bħala. Jagħti każ biex ngħidu hekk jaħli l-ħin biex imur, joqgħod, jitkellem, jistenna, iwieġeb, iħeġġeġ lil dak li huwa jagħżel għalih. Kemm hija kbira u sabiħa il-fedeltà ta' Alla lejn il-bniedem. Hija l-meravilja ta' kull sejħa, sejħa li jiena u inti rċivejna frott il-magħmudija tagħna. Sejħa li jiena u inti wkoll nirċievu matul ħajjitna. Hija l-meravilja ta' kull vokazzjoni, għal ħajja konsagrata, għal ħajja reliġjuża, għal ħajja saċerdotali. Hija l-meravilja tal-vokazzjoni ta' Dan Ħuna Gabriel
li l-lejla qegħdin nitolbu għalih. Hekk kif għada ser isir bil-grazzja ta' Alla saċerdot. Smajna din is-silta li għażlet lil Danħuna ftit ta' żmien ilu, is-sejħa ta' Gidon. Fi żmien meta il-poplu ta' Iżrael kien spiċċa f'idejn l-edewwa tiegħu. F'mument ta' qtih il-qalb, Alla juri l-fedeltà tiegħu u jinżel hekk fl-anġlu tal-mulej taħt il-balluta waqt li Gidon qiegħed jara kif jidres il-qamħ taħt il-masar biex ikun jista' jieħdu qabel jaħtfuh l-edewwa. Għax il-poplu l-magħżul ta' Alla hekk kien spiċċa. Kien warrab lil Alla u spiċċa vittma. Kien jiżra u ħadd ieħor jaħsad u jiekol. Kien jieħu ħsieb ir-raba u ħadd ieħor jiġi biex jeqrida. L-Amalekin, il-Midjanin, in-nies li kienu jiġu biex jaħkmu fuq dan il-poplu. Kellu l-bejjem tar-raba u l-edewwa kienu jiġu joħduhom. U Gidon qiegħed hemm jidres il-qamħ, jaġġel biex ikun jista' jipprovdi għalih u għall-familja tiegħu. Jinsab ġewwa il-post ta' missieru Ġoas. U hemmhekk il-mulej jiġi. Għaliex il-mulej huwa fidil u jisma' il-karba ta' poplu. Imma l-mulej huwa fidil ukoll u jirrispetta l-istorja tal-bniedem. U l-mulej huwa fidil ukoll għal dinjità, għal kobor li ju jara f'kull persuna. Il-mulej miegħek raġel qalbini huma l-kelmiet li jindirizza lil Gidon u qiegħed jidres il-qamħ. Il-mulej miegħek raġel qalbini għax Alla hekk jarana. Jarana bnedmin tiegħu. Jarana persuni li ju ma jabbanduna qatt. Jarana persuni ħolqien tiegħu li manu jixtieq tassew ikun biex iwaslilna l-ewwel netlilna l-imħabba il-qawwa ħelliesa tiegħu. Raġel qalbini għax Alla ma ħalaqx il-bniedem biex ikun skjaf, biex ikun beżżieħ, biex ikun maħkum minn xi ħadd, la bniedem u laqqas Alla fals. Imma Alla ħalqu biex ikun mimli, imlibbes bil-ġieħ u l-kobor, bniedem qalbini. Imma Alla hu fidil ukoll biex joqgħod jisma' l-argumenti u dak li hemm fil-qalb ta' Gidon u tal-bniedem ta' kull żmien. Gidon huwa dak li ma jaċċettax ir-realtà li fija qiegħed jgħix. Kif? Alla huwa magħna, Sidi, dak Alla li ħariġna mill-art tal-Eġittu biex bħalissa qegħdin taħt l-edewwa tagħna fejn hu dan Alla. U l-mulej hu fidil anki lejn dik l-istorja, lejn dik il-verità, lejn dik il-qalb. Kif qalilna l-bieraħ il-Papa u jikkommenta fuq Ġob. Alla dan it-talb jogħġbu, dat talb ta' protesta jisimgħu għaliex huwa l-qalb ukoll li qiegħda tokrob ta' iben lejn missieru u Alla hu fidil u joqgħod jisma'. Alla ma jaħrabx. Imma Alla hu tant fidil lejn kull bniedem li saħansitra kapaċi u xek jibdel dik l-enerġija li hemm fil-bniedem l-istorja tiegħu, dak li għalih tbaqba u tħeġġeġ qalbu, dak li hu jħoss li hija taqbida ġewwa fih, vokazzjoni u missjoni. Hekk li l-mulej ma joqgħodx jargumenta ma' Gidon imma jgħidlu mur. U eħles b'dik il-qawwa tiegħek li hemm fik lill-Iżrael mill-ħakma ta' Id Midjan. Mhux jien nibatek, mhux jien. Din hija l-fedeltà ta' Alla. Alla jirrispetta l-istorja ta' kull wieħed u waħda minna. Alla joqgħod attent tat-temperament, tal-karattru, għall-enerġija tagħna, għat-talenti tagħna, għall-ispirazzjonijiet li jkollna f'qalbna. U Alla jgħidilna mur b'din l-enerġija kollha biex tagħmel il-ġejt, biex it-taqbida ta' qalbek issir taqbida li bija teħles lill-oħrajn. Biex dak li inti qed tfittex issibu billi inti stess tkun parti
minn din il-preżenza ta' Alla fl-istorja tal-bnedmin. Għax Alla hu fidil għal-wedit tiegħu u dal-wedit tiegħu iwettaqhom permezz ta' dawk li hu jażel għalih, mur u eħles. U l-fedeltà ta' Alla hija wkoll fidila quddiem iċ-ċokon tagħna. Gidon iwieġeb jiena żgħir li żar fil-familja minn tribu żgħira ta' Manasse x'nista' nagħmel jien. U l-mulej jgħidlu jien inkun miegħek. Għax hemmhekk il-qawwa, il-fedeltà ta' Alla, jien inkun miegħek. Mur. U l-Midjanin tellibhom qishom raġel wieħed. Mur. Għax Alla ma jarax numri, Alla ma jarax strateġiji tagħna, imma Alla jara tossew il-qawwa tiegħu li meta ssib lill-persuna il-magħżula li lesta temmen li l-mulej huwa magħha allura iva. Xejn u ħadd ma jista' jwaqqaf din il-qawwa li teħles u ssalva. Għaliex dan huwa Alla. Kif qalilna l-Papa fil-messaġġ ta' jum il-vokazzjonijiet din is-sena. Alla jara fil-persuna il-kapolavur tiegħu u bħal artist skultur divin bidejh u jaħdem il-qalb ta' dik il-persuna biex aħna noħorġu minna nfusna, noħorġu bħala nies ħielsa. U dak kollu li hemm ġewwa qalbna, dik il-passjoni kollha l-ħajja, dik il-passjoni kollha biex nieqfu lill-inġustizzja, lill-ħażen, lill-gideb, lill-falsità, lis-superfiċjalità, nużawha tassew sabiex nagħmlu l-ġejt. Dak Alla li ra fit-tfajla ta' Nażaret lill-Omm Alla. Dak Alla li ra fix-xmum bin Ġona is-sajjiet, il-Pietru l-blata li fuqha bena l-Knisja tiegħu. Dak Alla li ra f'Levi il-Pubblikan, il-Mattew l-Apostlu u Evanġelista. Dak Alla li ra f'Sawl jippersegwita l-insara lil Pawlu, l-Apostlu, il-missjonarju tal-ġnus. Dak Alla li kapaċi jara f'kull bniedem, midneb kemm hu midneb, l-iben u l-bint tiegħu, il-qaddis għax aħna tiegħu u taħat aktar. Kemm hi sabiħa u kbira il-fedeltà ta' Alla. U kemm hi sabiħa u kbira l-fedeltà tal-bniedem lejn Alla. Meta l-bniedem iwieġeb għal din il-verità, mhux awgurju verità, jiena nkun miegħek. Nistħajjel hekk il-mument li l-mulej joqgħod jistenna taħt il-balluta jgħidlu Gidon ħanitolbok sinjal ħammur nipprepara l-offerta u jgħidlu nistennik hawn sa ma tiġi. U l-ħaġa ħadet naqra ta' żmien. Gidon li jħejji l-gidi li jaqbad efa tqiegħ u jagħmel il-ftajjar bl-aħmira, li jpoġġi l-laħam fil-qoffa, il-meraq fil-borma u jmur fejn il-balluta mill-ġdid. Jien nistħajlu żmien tas-seminarju, iż-żmien fejn il-bniedem iħejji l-offerta tiegħu, fejn il-bniedem jerġa' jdur l-istorja tiegħu lejn il-familja li minnu ħareġ u li minn ħdana jiġi msejjaħ, fejn jerġa' juża t-talenti tiegħu, l-umanità tiegħu, dak kollu li għandu u ekku għaddej żmien iħejji l-offerta tiegħu. U dik l-enerġija qatt mija moħħlija. Jekk hi enerġija li forsi tieħu 8 snin, imma enerġija li qed hemmhekk sabiex l-offerta tkun imħejjija għal fuq il-blata. U x'in Gidon imur b'kollox lest u għall-kelma tal-mulej qiegħed kollox fuq il-blata. L-anġu tal-mulej jmiss bil-ħatar tiegħu l-offerta u mill-blata joħroġ nar li jikkonsma dik l-offerta. Din hija meta l-fedeltà tal-bniedem twieġeb għall-fedeltà ta' Alla, meta jiena nqiegħed kollox fuq il-blata li huwa Kristu nnifsu minn dil-blata joħroġ nar li jqabbad, nar li jikkonsma, nar li jbiddel il-fedeltà tal-bniedem f'offerta li toġob lil Alla u timla bil-fwiħa tagħha
lil daw kollha li jmissu mal-bniedem. U din mhijiex poeżija, din hija verità. Daqskemm jiena u inti qegħdin hawn illejla daqshekk huwa minnu li l-mulej meta jsib fedeltà tal-bniedem li minkejja li hu bħal ġarra tal-fuħħar dajjef u fraġli imma li lesta toffrilu kollox dejjem aktar. Il-mulej tas-sew jista' joħroġ in-nar mill-blata u hemmhekk l-offerta ssir toġbu. Eżis, aħna llejla qegħdin nitolbu għal ħuna. U kif jgħid wieħed mill-qaddisin li ġie ddikjarat qaddis il-ħadd li għadda, San Charles de Foucault, silta li sejrin nisimgħu il-lejla. Hekk il-qassis id-dmir tiegħu x'inhu jgħid. Charles de Foucault jgħid id-dmir tiegħu hu is-sagrifiċċju li joffri ta' Kristu fuq l-artal u s-sagrifiċċju tiegħu innifsu fuq is-salib. Għaliex fuq l-artal joffri s-sagrifiċċju ta' Kristu għall-glorja tal-Missier, għas-salvazzjoni tal-bnedmin u fuq is-salib is-saċerdot imsieħeb ma' Kristu, saċerdot, altar u vittma, joffri lilu nnifsu għas-salvazzjoni tal-bnedmin, għall-glorja ta' Alla, Missier, Iben u Spiritu Santu. Gabriel ismek ifisser qawwa ta' Alla u qawwa hemm ġo fik. Din il-qawwa messejnija, rajnija, matul dawn is-snin ta' formazzjoni u miegħek nirringrazzjaw il-Alla l-imbierek. B'din il-qawwa li hemm fik mur u eħles lil dawk li l-mulej jindikalek. B'din il-qawwa li hemm fik li jitgħalla ibqa' offri dejjem aktar lilek innifsek. Poġġi kollox fuq il-blata li hu Kristu. Ħalli l-mulej bin-nar tiegħu isaffik dejjem aktar minn daw kollha li huma lat foloz, minn daw kollha li jistgħu jkunu ideali li ma jwaslu għal imkien għax ma jkunux mibnija fuq il-fedeltà ta' Alla. Fuq dil-blata offri dejjem aktar lilek innifsek biex dan in-nar joħroġ imsieħeb inti ma' Kristu tkun qawwa għall-oħrajn. Jakkumpanjawk il-Verġni Marija, dik il-mara li l-mulej qaltlu iva u qaltlu iva l-ħin kollu. U jakkumpanjawk ukoll San Giuseppe, ir-raġel tal-libertà sħiħa, ir-raġel li ma jafx x'inhu possess, ħlief li ħallilu l-nifsu ikunu possedut mill-imħabba ta' Alla. Iva, il-mulej jgħidlek jien inkun miegħek. Titbija tqatt minn dil-fedeltà u aħna nitolbu għalik biex bħalma l-fedeltà tal-mulej tibqa' dejjem bl-għajnuna tal-grazzja tiegħu, bl-inżul u tlajja tal-Ministeru Saċerdotali, bil-waqat immanki bil-qawmim mill-ġdid frott il-ħnina bla tarf tiegħu, inti wkoll tibqa' dejjem maqut ma' Kristu. U hekk tassew joħroġ nar li kapaċi jdawwal kull lejl mhux biss tiegħek imma anki taħutek il-bnedmin. Mur u eħles bil-qawwa lill-poplu tiegħi għaliex jiena inkun miegħek. Il-ħsieb tar-rettur tas-seminarju ta' Għawdex Don Richard Nazzareno Farrugia imnebbaħ mit-tema li id-Diaknu Gabriel stess għażel għall-ordinazzjoni tiegħu il-ġrajja ta' Gideon fit-Testament il-Qadim. Waqt din iċ-ċelebrazzjoni tal-Velja ta' talb itħejja l-ordinazzjoni presbiterali ta' Gabriel Vella għada fil-Katedral ta' Għawdex. Infakrukom l-nija xandira diretta mill-ground tas-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria Għawdex. Il-poplu Talla fid-Djoċessi ta' Għawdex miġbur sabiex jitlob għal dan iż-żagħżugħ illi għada minn idejn l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jirċievi l-ordinazzjoni presbiterali. L-ewwel mument kien mument ta' invokazzjoni lill-Ispirtu Santu waqt din il-velja, it-tieni mument is-smigħ tal-kelma ta' Alla u issa se ngħaddu għat-tielet mument
ta' din il-velja ta' talb illi fih nilqgħu fostna lil Ġesu Ewkaristija lajn vera ta' kull qawwa biex nitolbu lilu wkoll ibirek lil ħuna Jien inkun miegħek. Din il-garanzija li jirċievi l-imsejjaħ, il-fedelità tal-mulej li jsostni l-għaddej li jibgħat f'ismu. Din il-garanzija nikkontemplawha f'Ġesu ħaj u preżenti fl-Ewkaristija, għax hu dak li jibqa' miexi magħna u jmantnina bl-ikel tiegħu. Inkomplu t-talb tagħna billi nilqgħu fostna lil Ġesu fl-Ewkaristija filwaqt li nqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien il-ħames innu ġejt jien nadurak. ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej. Fittixtek mimli biża u ġibtni kollok ferħ, midwejja tiegħi l-isnied waqtni inti sserħ. It-lajta tiegħi smajta, il-qajta int bil-qalb, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej. Fittixtek mimli biża u ġibtni kollok ferħ, midwejja tiegħi l-isnied waqtni inti sserħ. It-lajta tiegħi smajta, il-qajta int bil-qalb, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak bil-iman, ġejt jien nadurak mulej. Fittixtek mimli biża u ġibtni kollok ferħ, midwejja tiegħi l-isnied waqtni inti sserħ. It-lajta tiegħi smajta, il-qajta int bil-qalb, ġejt jien nadurak mulej, ġejt jien nadurak mulej. Ġesu ħaddim ta' dejjem li sejjaħ ma tedix u li minn ġewwa martek m'hemm xejn li ma ttinix. Sejjaħ warajk tant żgħażagħ sabiex bħeġġa u qlubija jiddedikaw ħajjithom għalik fl-Ewkaristija. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu.
Ġesu raj tajjeb tagħna li jinnaċ madwarek trid sabiex bimħabtek tira u l-merħla trott kull ġid. Imla bimħabtek taħraq il-qlub tal-imsejħin sabiex ħarsithom fuqek iżommu l-kol f'kull ħin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu għajn ta' kull ħajja li ċċarrat is-smewiet biex issir bniedem bħalna f'ġuflhom tal-ommijiet. Bħal darba ġo Betsajda sejjaħt l-Indriju lil xmun, żgħażagħ ħabrika għal kelmtek iġbed warajk kuljum. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu feddej tal-bniedem li b'mewtek fuq salib ħabbibt id-dinja miegħek u l-midneb ksibt bħabib. Kif darba l-Levi bdiltu bl-isem ġdid ta' Mattew, hekk ġeddet lill-imsejħa li għalik kollox ħallew. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ġesu bidu werq safi tal-vokazzjonijiet li tiftaħ triq qudiemna u twitti l-modijiet. Ħatkun bħal fanal kelmtek f'mixjet il-mażulin li l-ġismek bikeljatu lil-kotra tal-bnedmin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Noqogħdu bil-qiegħda. Franġisku. Il-ħadd li għadda, il-Papa Franġisku iddekjara qaddis lis-saċerdot Charles de Foucauld li mexxa fuq il-passi ta' Ġesu moħbi fqir u umli, imħeġġeġ bl-imħabba għal bnedmin, speċjalment fost il-Bedwini tad-Deżert Sahara li qatt ma kienu semgħu b'Ġesu. Aħna u l-lejla nitolbu l-interċessjoni tiegħu għal ħuna Gabriel inkomplu nadraw lil Ġesu bl-għajnuna ta' xi ħsibijiet ta' San Charles de Foucauld fuq is-saċerdozju. Is-saċerdot jimita b'mod aktar perfett lis-Sid tagħna. Is-saċerdot il-kbir li ta' kuljum kien joffri lilu nnifsu. Jien għandi nqiegħed l-umiltà fil-post fejn poġġija s-Sinjur tagħna. Għandi nipprattika kif prattika hu u allura fis-saċerdozju fuq l-eżempju tiegħu. Ħut is-saċerdoti bħal Marija u Ġuseppi għandhom lil Ġesu f'idejhom kuljum. Ħalli jkunu melħ tal-art, ħalli jaħdmu sabiex jiddu l-emejjel tajba tagħhom quddiem il-bnedmin, sabiex dawn isebħu lil Alla. Ħalli jmutu għal dak kollu li mhux Ġesu, għaliex jekk il-ħabba tal-qamħ ma tmutx tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Ħalli jiftakru ħuti s-saċerdoti li aħna nagħmlu l-ġid lill-oħrajn skont dak li għandna ġewwa fina, f'dak li għandu x'jaqsam mal-ispirtu interjuri u mal-virtù. Is-saċerdot hu ostensorju u xogħlu hu li juri lil Ġesu. Hu għandu jgħib u jħalli li jidher biss Ġesu. L-ebda bniedem ma jista' jimita b'mod aktar sħiħ lill-mulej tagħna daqskemm meta joffri s-sagrifiċċju jew jamministra s-sagramenti. Jekk nipprova nfittex l-umiltà il barra mis-saċerdozju, din it-tfittxija ma tkunx tajba għax tkun mifruda mis-Sinjur tagħna li hu l-uniku triq. Qiegħed nitlob li nirċievi l-ordinazzjoni biex bl-offerta tas-sagrifiċċju divin nagħti glorja minn dak li hemm fiha lill-maħbub tagħna Sidna Ġesu Kristu. Nippriedka l-Evanġelju, insalva lill-ulied ta' Alla, inqasmilhom bidejja lill-ġisem ta' Ġesu
Din il-vokazzjoni tiegħi. Id-dmir speċjali tas-saċerdozju u s-sagrifiċċju ta' Ġesu fuq l-artal u tiegħu stess fuq is-salib. Is-saċerdoti għandhom joffru lil Ġesu lill-Missieru fuq l-artal fl-Ewkaristija mqazza għall-glorja tiegħu u għas-salvazzjoni tal-bnedmin, bħalma hu offra lilu nnifsu fiċ-ċena u għandhom joffru wkoll lilhom infushom flimkien ma' Ġesu lill-Missier għall-glorja tiegħu, għall-glorja ta' Ġesu u għas-salvazzjoni tal-bnedmin fuq is-salib billi batu flimkien ma' Ġesu l-agonija, il-passjoni u l-mewt, skont kif Ġesu oġbu jsejħilhom biex jaqsmu miegħu il-kalċi tiegħu u jkunu vittma flimkien miegħu. Ejjew issa ftit momenti naduraw lil Ġesu fis-skiet. Smajna aktar kmieni dik is-silta sabiħa meħuda mill-kitbiet tal-Qaddis ġdid Charles de Foucauld, saċerdot illi wara li daq l-esperjenza tal-familja ta' Nazaret diversi snin li huwa qatta fil-belt illi fija għex Ġesu bħala tifel flimkien mal-familja imqazza, għex ħajja ta' eremita fid-deżert tas-Sahara fl-Alġerija fejn ġie assassinat fl-1916. Il-Papa Franġisku ikkanonizzah flimkien ma' 9 oħra fosthom il-Martri Karmelitan Titu Brandsma nhar il-Ħadd li għadda fi Pjazza San Pietru il-Vatikan f'dik li kienet l-ewwel ċelebrazzjoni kbira fi Pjazza San Pietru wara sentejn ta' limitazzjonijiet minħabba il-pandemija tal-COVID-19. Bniedem ta' spiritualità kbira illi ħalla diversi kitbiet mid-deżert fejn huwa għex din l-ispiritualità taċ-ċokon. Ekku fl-umiltà tiegħu fil-ħajja sempliċi u f'qajra flimkien mal-Bedwini xhieda fost diversi illi ma kienux jipprattikaw it-twemmin nisrani ma kienu Musulmani. Huwa wera tassew l-imħabba umli u vera lejn Ġesu. U l-lejla ġie ppreżentat lilna bħala modell ukoll għal dan Ħuna Gabriel li għada bħal dal-ħin ikun saċerdot għal dejjem. Ekku l-lejla qegħdin nitolbu għalih blajnuna ta' dawn it-testi sbieħ illi smajna diġà f'dawn il-momenti ta' din il-velja permezz anki tal-riflessjoni li qasam magħna ir-rettur Dun Richard Nazzareno Farrugia. Għal dawk li jingħaqdu magħna issa din hija xandira diretta mill-ground tas-seminarju minuri tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria Għawdex fejn il-komunità tas-seminaristi flimkien mal-poplu ta' Alla, partikolarment dak mill-parroċċja tal-Qala, qegħdin nitolbu għal Diaknu Gabriel Vella għada jiġi ordnat saċerdot u issa huwa wkoll se jagħmel ir-riflessjoni u t-talba tiegħu fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija. Jiena nkun miegħek. Din il-weda li l-mulej għamel lil Gidon u din il-weda li nħoss li jint Ġesu qed tagħmilli lejliet l-ordinazzjoni presbiterali. Meta minn għada fil-għaxija il-qudiem inti se tagħtini l-grazzja li napparteċipa fis-saċerdozju tiegħek. Iva, għax is-saċerdot huwa int Ġesu. Jien se nkun biss strument li permezz tiegħi anke jekk dgħajjef u limitat, inti se tasal għand l-oħrajn. Ġesu, illejla inħossa b'mod ċar din il-weda tiegħek li inti mhux se tħallini qatt, se tibqa' miegħi, se tibqa' takkumpanjani
U dan għax inti tħobbni u għax tħobb lill-Knisja tiegħek. Illejla Ġesu xtaqt nitolbok li tenni nżomm quddiem għajnejja illum u tul ħajti kollha dawk il-prinċipji jew pilastri jew fundamenti li fuqhom dan il-ministeru li inti se tagħtini sehem minnu mingħajr ma jistħoqli jista' jżomm sod. L-ewwel pilastru huwa t-talb. Nitolbok Mulej Ġesu il-grazzja li tul ħajti kollha bħala presbiteru it-talb jiġifieri il-mumenti intimi miegħek ikunu priorità u nagħmel ħilti kollha biex dawn il-mumenti jkunu ta' kwalità. Għamil Mulej li nsib mument għad direzzjoni spiritwali, mument għal-qrar, għall-irtiri. Għamil Mulej li niċċelebra b'mod mill-aktar dinjitus l-Ewkaristija u s-sagramenti kollha. It-tieni pilastru Mulej li nixtieq li nitolbok tagħtini l-grazzja sabiex fuqu nibni din il-ħajja u għal-ħbiberija maħut il-presbiteri. Mulej Ġesu għamel li relazzjoni maħuti tkun waħda autentika u ta' fraternità kif dawwaqtni f'dawn is-snin tas-seminarju flimkien maħut is-seminaristi. Nitolbok biex din ir-relazzjoni tkun waħda verament ta' aħwa u mhux waħda ta' għajdut minn wara dar xulxin jew ta' tsektik. Mulej, it-tielet pilastru li nixtieq nibni fuqu din il-ħajja u l-ubbidjenza. Għamel Mulej Ġesu li dan ikun prinċipju, pilastru, fundament qatt minsus fil-ministeru tiegħi bħala presbiteru. Għamel li fuq l-eżempju tiegħek int li inti l-qaddej ubbidjenti jiena nkun kapaċi nobdi bimħabba u naraf li fl-ubbidjenza għalkemm hemm is-sagrifiċċju hemm ferħ kbir. Ir-raba' pilastru, id-disponibilità. Iva Mulej Ġesu nitolbok il-grazzja li nkun disponibbli għal kulħadd. U dan fuq l-eżempju tiegħek li dejjem kont hemm għal kulħadd, kull ħin. Għamel li jiena wkoll inkun ta' servizz mhux għalija nnifsi, imma ta' servizz għal poplu kollu tiegħek, mod speċjali għal dawk li inti tafda fidejja. Il-ħames pilastru, l-umiltà. Inħoss li dan hu fundament importanti ħafna. Enni Ġesu ħaj fl-Ewkaristija li nitgħallem minnek l-umiltà. Int li sirt bniedem bħalna biex tifdina, salvana, il-kol kemm aħna. Li nkun li titlob minni impenn mhux żgħir, imma nemmen u ċert illi bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek kollox jista' jkun. Is-sitt pilastru Mulej li nitolbok tagħtini l-grazzja sabiex fuqu nibni dan il-ministeru li inti se tafdali huwa li nkun ħabib tal-foqra. Meta qed nitkellem mill-foqra m'iniex nirreferi biss għal dawk li huma foqra materjalment, imma wkoll għal dawk foqra spiritwalment u umanament. Għamil Mulej li nkun dejjem attent għal kull tip ta' faqar u nkun dejjem lest li nisma' u nagħder, nakkumpanja u mhux niġġudika. Kelma waħda nitolbok Mulej tenni nkun ħabib tal-umanità kollha, għax l-umanità kollha hija xi ftit jew wisq fqira b'xi mod jew ieħor. Mulej Ġesu dinja t-talba u x-xewqa tiegħi
għal dak li se nkun mod isem minnu minn għada l-qudiem. Fil-waqt li jien konvint li inti se tkun miegħi, fidejk mulej jinnerħi din it-talba u x-xewqa tiegħi. Għamel minni dak li trid. Kull ħin inbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu fl-imkien, jien fittiext il-mulej u eġibni, minn kull biża tiegħi ħelisni. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Grazzi, mulej Ġesu, grazzi ta' kollox. Nitolbok, kun miegħi, ibqa' miegħi, ħu ħsiebi. Amen. Ir-riflessjoni ta' Diaknu Gabriel Vella talab dak is-Salm sabiħ 33 illi fija huwa talab il-mulej sabiex jgħinu iwaqqaf fis-sod. Inqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien numru 6 hawn jien ġej. Hawn jien ġej o mulej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jien ġej o mulej ħalli jsir minni skont kelmtek. Fil-mulej poġġejt it-tama tiegħi u mejjel widin tulejja ta' widen għall-ajta tiegħi u min iħlim witu ħelisni. Hawn jien ġej o mulej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jien ġej o mulej ħalli jsir minni skont kelmtek. F'nisabu qudiem Ġesu nibqgħu bil-wieqfa u flimkien ejjew irresqulu dit-talba għal vokazzjonijiet minn fuq il-fuljetti tagħkom numru 7. Nitolbu flimkien. Missier Qaddis, sejjaħ aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħek lil dawk li jissejjaħ għejnhom jisimgħu u jilqgħu l-istedina tiegħek. Lil dawk li jilqgħu l-istedina tiegħek għatihom li jirbħu l-biża u t-tfixkil li jiltaqgħu miegħu fit-triq. Lil dawk li jinsabu fit-triq għamilhom ħaddiema dejjem aktar qaddisa u ħabrika għal ibnek Ġesu. Amen. Nitolbu l-mulej għal benefatturi ħajjin u mejtin taħuna Gabriel tas-seminarju tagħna xu permezz ta' dal-benefatturi li hu possibbli li anki dan il-post jaqdi il-missjoni delikata bl-għajnuna ta' Alla sabiex ikollna saċerdoti skont il-qalb tiegħu. Missierna li inti fis-smewit titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna kuljum matina llum għaffirna d-dubietna bħala naf minnuħati għalina la daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-dinja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija u Malla tlob għalina minn tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem iddirilhom. Jistruħuma fis-slim. Amen. Dal-misteru numru 8.
tal-misteru ħarku btejna ejjew mela naduraw u dimirrit il-ġodda surit od ma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensirej jaraw li l-missir inrodu liben b'qalbna kollha kull tifħir lejhom għadberik talbna imħabbitna l-fuq it-tir li l-ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejt il-nattifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek l-imqadsa Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Numru 9. Stay with me. Stay with me, remain here with me, watch and pray. Watch and pray. Stay with me, remain here with me. Watch and pray. Watch and pray. Stay with me, remain here with me. Watch and pray. Watch and pray. Stay with me, remain here with
me. Watch and pray. Watch and pray. Noqogħdu bil-qiegħda, nisimgħu issa hekk il-kelma tal-isqof tagħna. Kif nafu l-kol kemm aħna l-vokazzjoni mhix bissejħa minn Alla, imma wkoll risposta min-naħa tal-bniedem. U l-bniedem qatt ma jirrispondi waħdu jekk illum qegħdin nitolbu propju lejlet l-ordinazzjoni ta' Gabriel. Żgur li ma' Gabriel biex għenuh jirrispondi kien hemm ħafna nies. Ir-risposta għalkemm il-grazzja tiġi minn Alla u minn Alla waħdu, imma r-risposta tiġi minn ħafna nies. Żgur li kien hemm is-sem tal-familja tiegħu, żgur li kien hemm is-sem tal-parroċċja tiegħu, is-sem ta' ħafna saċerdoti li ltaqa' magħhom matul il-mixja tiegħu tal-vokazzjoni, is-sem taż-żgħażagħ tal-gruppi li daħal fihom, is-sem tas-superjuri tas-seminarju, is-sem tal-komunità tas-saċerdoti li laqietu meta kien is-sena barra f'Modena, hawnhekk hawn fostna il-kappillan li kien miegħu flimkien ma' saċerdot u rappreżentanti mill-parroċċja. U bħalma il-vokazzjoni ta' Gabriel mhix xi ħaġa tiegħu biss kif smajna matul l-adorazzjoni, hekk ukoll il-vokazzjonijiet li kien hawn li hawn u li jista' jkun hawn mhumiex xi ħaġa individwali jew personali biss, imma jiddependu mill-komunità Kristjana, jiddependu minna l-koll. Ek nixtieq verament li f'dan il-moment nirringrazzja lill-Alla li jkompli jsejjaħ u nirringrazzja wkoll lilkom illi b'xi mod il-lejla qed intgħidu lil Gabriel aħna rridu ngħinuk tirrispondi b'mod pożittiv għas-sejħa ta' Alla. Nixtieq verament illi aħna s-saċerdoti l-ewwel qabel kollox, aħna s-saċerdoti l-ewwel qabel kollox, permezz tal-ħajja tagħna, permezz tax-xhieda tagħna, permezz tal-kelma tagħna, permezz tal-ħidma tagħna, permezz tal-umiltà tagħna. Hekk inkunu mhux biss ta' servizz għall poplu tal-imma wkoll ta' stimolu, ta' sejħa għal żgħażagħ oħra, għal persuni oħra li jidħlu fil-ħajja reliġjuża u fil-ħajja saċerdotali. Mhux biss il-ħajja saċerdotali hija vokazzjoni, mhux biss il-ħajja reliġjuża hija vokazzjoni, imma wkoll il-ħajja miż-żewġa hija vokazzjoni. Jekk ngħixuha fi dialogu kontinwu ma' Alla. Alla li jsejħilna u aħna fil-limiti tagħna nippruvaw nirrispondu. Nirringrazzjakom ħafna li kontu hawn il-lejla għal dan il-mument ta' talb. Nirringrazzja lis-superjuri tas-seminarju għal ħidma, għas-servizz, għas-sakrifiċċju li għamlu fil-moħħbi ħafna drabi. U nittamaw li l-kol kemm aħna jekk Alla jrid niltaqgħu għada fil-katedral biex nassistu għal dan il-mument ta' grazzja ta' Alla, imma mhux biss, imma anke ta' risposta u responsabilità min-naħa tagħna. Grazzi ħafna. L-imkienek ma l-istedina l-għamlilna l-isqof għal għada fl-għaxija, fakkarkom li il-lejla jekk ikun hawn lejla adorazzjoni, l-adorazzjoni tkompli fil-kappella tas-seminarju hekk ftit wara li issa nispiċċaw dil-velja sa għada fis-7 ta' filgħodu, il-kappella tkun miftuħa għat-talb. U dan għalina wkoll sinjal biex nibqgħu nitolbu matul il-ġurnata ta' għada, anke nagħmlu dik is-sawma żgħira b'din l-intenzjoni biex il-mulej bierek iqaddes jikkonsagra lil dan il-magħżul tiegħu. Nixtieq nirringrazzja wkoll lis-Sur Mast talli joffrilna dan l-ispazju tal-iskola, lil daw kollha li jgħenu sabiex il-lejla stajna anke nxandru dil-velja ta' talb permezz tal-mezzi soċjali u nitlobkom ukoll sabiex nibqgħu tassew hekk nitolbu għal dan ħuna u għal aktar vokazzjonijiet. Inqumu bil-wieqfa biex insellmu lill-Omna Marija bil-kant tal-innu fil-ħlewwa ta' Mejju. Fil-ħlewwa ta' Mejju l-Om tagħna Marija o kemm toħlej
Ġesu dak ismek sabi kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li taħalbna jagħtik l-akbar ġid. Int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Jiena nkun dejjem miegħek, din hija l-weda illi il-Mulej jagħmel lil Gideon fit-Testament il-Qadim, din it-tema illi Dun Gabriel Vella għażel għall-ordinazzjoni presbiterali tiegħu u li mexxietna wkoll illejla matul din il-velja ta' talb mill-ground tas-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria Għawdex. Velja ta' talb illi fiha qed nitolbu għal dan iż-żagħżugħ seminarista diaknu mill-parroċċa tal-Qala illi għada se jiġi ordnat saċerdot. Smajtu iż-żewġ stediniet illi saru kemm mill-isqof u kemm mir-rettur Dur Richard Farrugia li mexxa din il-velja sabiex inkomplu nitolbu għal Gabriel matul dan il-lejl mill-10 propju ftit tal-ħin ieħor sas-7 ta' filgħodu fil-kappella tas-seminarju sejjer ikun hemm mumenti ta' adorazzjoni illi wieħed jista' jassisti għalihom wieħed jista' jiġi fil-kappella tas-seminarju u jitlob quddiem Ġesu Ewkaristija. Dawn jagħlqu bit-talba tat-tifħir ta' sbieħ il-jum flimkien mal-komunità tas-seminaristi għada fis-7 ta' filgħodu. Dawk li jixtiequ jistgħu jsegwuha fuq il-paġna ta' Facebook tas-seminarju jew anke fuq din il-paġna tad-Djoċesi ta' Għawdex. Barra minn hekk infakrukom fil-moment l-aktar importanti dak ta' għada fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria fejn l-Isqof Anton Tewma imexxi l-ordinazzjoni presbiterali ta' Gabriel Vella. Din se tixxandar fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi tagħna u anke fuq Shake Television. Sadattant aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal dan il-moment ta' talb, inħeġġukom biex inkomplu nitolbu għal Gabriel sabiex tassew ikun saċerdot skont il-qalb ta' Alla. Insellmulkom u nagħtukom il-lejl it-tajjeb.